Minkejja l-pandemija n-noti mużikali ma maqfux jindaqqu. Il-passjoni tagħhom lejn il-mużika sabet mezz biex ikomplu jimmiraw għal-livelli għolin fis-settur tagħhom u fl-istess waqt jaqtgħu l-għatx. Danu propju dak li qed tagħmel l-Orkestra Filarmonika ta' Malta li bħalissa bdiet fuq proġett b'kollaborazzjoni mal-Kummissjoni Maltija għall-Films. Fil-fatt Gladiator, Midnight Express u Troj huma fost il-films li nħadmu Malta u l-mużika li żewwaq dawn il-films qed tiġi rrekordjata mill-Orkestra Maltija. Nirrekordjaw soundtracks tal-films li nħadmu Malta. U dan qed isir biskop biex aħna mbarra waslu messaġġ li l-orkestra tagħna tista' tiġi konsidrata biex nirrekordjaw il-mużika tal-films. Qed naraw biss mhux dawk li l-films li nħadmu Malta. Nixtiegħu li l-producers jikkonsidrawna biex nirrekordjaw il-mużika tagħha, però jistgħu jkun l-orkestra tagħna tiġi konsidrata biex nirrekordjaw films li ma jkunx qed jinħadmu Malta. Mifsud spiega li dan il-proġett ma kienx wieħed faċli biex jittella, hekk kif l-Orkestra Filarmonika tinvolvi ammont kbir ta' nies u għal daqstant kellhom isiru arranġamenti biex ikunu jistgħu jakkomodaw lill-mużiċisti. Apparti jekk l-orkestra tirnexxielha tela diversi produzzjonijiet online bil-parteċipazzjoni tal-mużiċisti kollha. Fehmu ċirkostanza li jridu biex jgħidu jekk jaddattaw is-sitwazzjoni. Aħna ovvjament nistennew biħċarna dak il-moment li nkunu nistgħu nerġgħu ndoqqu għan-nies, però sakemm dan ikun possibbli. Aħna minnaħa tagħna qed naraw possibiltajiet oħra biex l-orkestra tagħna mhux biss tkun relevanti għas-settur kulturali ma tkun relevanti wkoll għall-pajjiżna. Mifsud temm jgħidilna li l-orkestra bħalissa qed tirsisti fuq numru ta' proġetti bil-għan li jqanqlu apprezzament tal-mużika b'mod speċjali fost it-tfal.